kulħadd tittajjeb. Illum 23 ta' Lulju, is-16 il-ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. Nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna li llum qed issir mill-Kappella tal-Madonna ta' Manresa fil-Kurja tal-Arċisqof hekk kif qed infakru lil San Kalċidonju li l-fdalijiet tiegħu jinsabu f'din il-kappella li minna ta' kuljum inwaslukom il-quddiesa tal-jum. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Diġà smajtu li qegħdin nagħmlu din quddiesa u niċċelebraw din quddiesa mill-kappella sabiħa ta' San Kalċidonju propju qrib il-festa tiegħu. Il-fdalijiet ta' San Kalċidonju ġew mogħtija lil dan il-post tal-irtiri fi żmien il-Ġiżwiti mill-Papa Benedittu 14 fl-1753. Il-fdalijiet ta' San Kalċidonju nstabu f'katakombi ta' Ruma u ħdejhom kien hemm ampolla bid-demm għax hekk kienu jagħmlu il-martri kienu jżommu d-demm tagħhom ġo fliexkun żgħir. U fuq dal-fliexkun kien hemm miktub Kalċidonius in pace. Kalċidonju jistrieħ fis-sliem. Għalhekk nafu l-isem tal-fdalijiet ta' dan il-martri għaliex la kellu l-ampolla bid-demm, ovvjament niexef, kien martri. Il-fdalijiet tiegħu nġabu hawnhekk bħala rigal tal-Papa fi żmien anke l-Gran Mastru li b'ferħ kbir aċċetta dan ir-rigal sabiħ tal-Papa, tħejjit urna sabiħa li għandna taħt l-artal dan il-kappella bil-fdalijiet tiegħu u minn hawnhekk xterdet id-devozzjoni li dan il-martri tas-seklu 2 wara Kristu anke fi Sqallija x'il-Ġiżwiti Maltin kienu parti mill-provinċja Sqallija. Allura kemm hawn Malta kif ukoll Sqallija hemm devozzjoni kbira lejn San Kalċidonju. Nsibu ħafna persuni jisimhom Kalċ jew Kalċidonju jew Donja għal Kalċidonju. Illum ukoll qegħdin infakru u l-Papa qiegħed iqaddes quddiesa propju apposta lin-nanniet. Il-Papa għażil dan il-ħadd għaliex qrib il-festa ta' Sant'Anna u San Ġoacchim li kienu n-nanniet ta' Ġesu, il-mama u l-papa tal-Madonna ta'hom Ġesu. U għalhekk inselmu ħafna lin-nanniet kollha ta' pajjiżna ta' Malta u tad-dinja kollha ninaqdu mal-Papa aħna u nitolbu biex ikun hemm dialogu. Il-Papa jgħidlu dialogu bejn il-ġenerazzjonijiet. Għaliex dan jagħti ferħ kbir fil-familja anke fis-soċjetà, aħna żgħażagħ għandna ħafna x'nitalmu minn dawk li għexu l-ħajja gawdewha u għandhom għaġ kbir biex magħna ikunu jaqsmu dan l-erf tal-ħajja. Ejjew fil-burta din quddiesa nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattalb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu.
Ħenna lina mulej għaddejja tiegħek u kollok tieba kattar fuqna d-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fit-tama, fil-fidi u fl-imħabba u nisru dejjem sal-aħħar fil-ħarsin tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Erf. M'hemmx Alla ieħor ħliefek li jieħu ħsieb kollox biex ikollok turih li ma qtajtx il-ħaqq ħażin għax is-seta tiegħek il-għajn tal-ġustizzja u għax int sit ta' kollox lil kulħadd tagħder. Int turi saħħtek ma' min ma jemminx fil-kobor ta' setetek u trażżan il dawk li għalkemm jafuha iqumu kontrija. Għax sit il-qawwa int tagħmel il-ħaq bil-ħniena lilna tmexxina bit-tieba kbira għalkemm għandek is-seta issiba wkoll meta trida. Dan l-emil int għallimt lill-poplu tiegħek li l-ġust għandu jkun twajjeb. Dini tama sabiħa li int tajt lil uliedek li int tagħti żmien għall-indiema ta' dnubietom. Il-kelma tal-mulej. Mulej, inti twajjeb u taħfer. Mulej, inti twajjeb u taħfer. Int sidi twajjeb u taħfer. Kollok tieba għal kull min isejjaħlek. Għati widen mulejja talba tiegħi, isma' l-leħen tal-ilfiq tiegħi. Mulej, inti twajjeb u taħfer. Il-ġnus kollha li għamilt jiġu jinxteħtu quddiemek u jsebħu ismek, Sidi. Għax kbir int u emejjel tal-għaġeb tagħmel inti waħdek Alla. Mulej, inti twajjeb u taħfer. Inti Alla Sidi ħanin u twajjeb. Iddum biex tagħdab kollok tieba u fedeltà. Ħares lejja u ħenna lija. Għati qawwa lil qaddej tiegħek. Mulej, inti twajjeb u taħfer. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, l-Ispirtu min-naħa tiegħu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għax aħna nqas biss nafu nitolbu kif imiss, imma l-Ispirtu stess jidħol għalina bit-talb tiegħu u bit-tnejjid li ma jistax jitfisser bil-kliem. U Alla li l-ħarsa tiegħu tinfet il-qlub, jaf x'inhi x-xewqa tal-Ispirtu. Bit-talb tiegħu jidħol għall-qaddisin skont ma jrid Alla. Il-kelma tal-mulej. Infaħrek missier Sidi s-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tassaltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies din il-parabola. Is-saltna ta' smewiet tiġbaħ lil wieħed raġel li żera żerrija tajba fl-għalqa tiegħu. Iżda x'in in-nies kienu reqdin ġie l-għadu tiegħu, żera sikrana qalb il-qamħ u telaq. Meta mbagħad il-qamħ nibet u ħareġ iżbul, tfaċċat ukoll is-sikrana. Resqu l-qaddejja fuq sit l-għalqa u qalulu, Sinjur, int mhux żerrija tajba żrajt fl-għalqa tiegħek, mela dik is-sikrana mnejn ġiet? Iżdu qalilhom dil-biċċa għamilili xi għadu tiegħi. Tridux immorru niġbruha, qalulu l-qaddejja. Le qalilhom, għax intom u tiġbru s-sikrana għandkom nejn taqilhom magħha l-qamħ ukoll. Erħulhom jikbru tnej flimkien sal-ħsat. Meta mbagħad jasal il-ħsat, ngħid lill-ħassada, iġbru s-sikrana l-ewwel u orbtuha qatta-qatta l-ħruq.
imbagħad qiegħdu l-qamħ fil-maħżen tiegħi. Ġibilhom parabola oħra u qalilhom is-saltna ta' smewwiet tixbaħ li żerriegħa tal-mustarda li wieħed raġel ikun qabad u żerraħha fl-għalqa tiegħu. Hija ta' bilħaq li żgħar fost iż-żerriegħa kollha. Iżda meta tikber tkun l-akbar waħda fost il-xejjex u ssir siġra hekk li l-asafar tal-ajru jiġu jbejtu fil-frijaj tagħha. Qalilhom parabola oħra. Is-saltna ta' smewwiet tiġbaħ lil ftit ħmira li waħda mara tkun qabdet u ħaltet ma' 3 sigħat sa ma tkun għoliet l-aġna kollha. Dan kollu Ġesu qalu bil-paraboli lin-nies u mingħajr xi parabola ma kienx ikellimhom biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta meta qal niftaħ fommi bil-paraboli nitkellem fuq ħwejjeġ moħbija sa mit-twaqqif tad-dinja. Imbagħad ħalla n-nies u mar id-dar. Resqu lejh id-dixxipli tiegħu qalulu fissirilna l-parabola tas-sikrana fl-għalqa. U weġibhom dak li jiżra żerriegħa tajba huwa bien il-bniedem. L-għalqa hija d-dinja. Iż-żerriegħa tajba huma wlied is-saltna, is-sikrana huma wlied il-ħażin u l-għadu li żeraħħa huwa x-xitan. Iħsad ifisser tmiem id-dinja u l-ħassada l-anġeli. Mela bħalma s-sikrana jiġbruha u jaħarquha fin-nar hekk isir fi tmiem id-dinja. Bin il-bniedem jibgħat l-anġli tiegħu huma jiġbru barra mis-saltna tiegħu kull ma jġib it-tfixkil u kull min jagħmel il-ħażen u jixtuhom fil-ħuġġiġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tażżiż tas-snien. Imbagħad il-ġusti jsiru jiddu bħax-xemx fis-saltna ta' missierhom. Min għandu widnejn ħajjisma'. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelu nitnatfu minnu bi. Ġesu jkompli ifissrinna il-paraboli li jagħti hu stess u jkompli jkellimna wkoll b'riferiment għad-dinja tal-agrikoltura. Jerġa' isemmi bħalma smajna l-ħadd li għadda wkoll iż-żerriegħa. Waħda mill-affarijiet li forsi tolqotna llum hija d-distinzjoni bejn iż-żerriegħa tajba u ż-żerriegħa ħażina, il-qamħ u s-sikrana, imma wkoll iċ-ċokon taż-żerriegħa tal-mustarda. Il-mulej jagħtina żewġ parabboli li jfissru li s-saltna ta' Alla tibda fiċ-ċokon. Nistgħu ngħidu fl-umiltà u fil-modestja. U jagħti l-eżempju taż-żerriegħa tal-mustarda u wkoll jagħti l-parabbola tal-ftit ħmira li mara tħallat ma' 3 sigħan ma' għaġna kbira, 3 sigħan tqiegħ. Mela l-mulej jafżana li s-saltna se tibda bil-mod, se jkollha żvilupp gradwali u nirritornaw allura għar-rakkomandazzjoni tiegħu li nitalmu nieħdu naqra paċenzja b'xulxin u anke biċ-ċirkustanzi tal-ħajja. Imma iwiet ukoll potenzjal qawwi f'dak li huwa it-tajjeb. It-tajjeb jasal il-mument fejn narfuh ta' tajjeb li hu. Jista' jkun ninsewh jew nkella ma joġobniex, imma jasal il-mument f'ħajjitna il-kol kemm aħna ngħaddu minnha. Xi kelma ta' xi nannu jew nanna u ngħidu kemm kellha raġun, kemm kellu raġun. Jew nkella l-kelma tal-om meta nkunu qegħdin nikbru narawhom żejda it-twissijiet tagħhom dawn missierna, propju żejda. Mbagħad jew ikollok it-tfal tiegħek, allura ssib kappell tiġi, anzi mhux issibu toħolqu inti. U tgħid kemm kellha raġun ommi għax qed ngħid l-istess kliem lill-uliedi. Għaliex? Għax il-kelma ta' ommok, tan-nanna, tan-nannu, dejjem kien u kliem ta' mħabba, kliem ta' qamħ, mhux ta' sikrana. U inti tiġi biex taħsad u jkollok tażel bejn il-qamħ u s-sikrana, l-ħajja tagħalmek. Imma l-mulej jitkellem ukoll dwar il-ħsad li jrid jiġi fuqna l-aħwa dak l-aħħar wieħed.
tgħiduli ma tantx tħobbu tippritkaw fuq il-ġudizzju intom, imma llum il-mulej ma jħallilniex għażla jekk irridu nkunu fidili lejn il-kelma tiegħu. Il-porabbara tal-qamħu s-sikrana tallimna l-ewwel nett li l-mulej għandu paċenzja kbira. Għax meta l-qaddejja qalulu naqbdu mmorru naqalgħu s-sikran, le, għatuhom ċans. Ma mmorrux nagħmlu ħsara lil qamħ waqt li qed naqalgħu s-sikrana, imma jgħid jiġi l-mument tal-ħsad, jiġi l-mument tal-ġudizzju, u kulħadd imbagħad jaħsad dak li jkun żera. Allura nitolbu l-mulej jagħtina d-dawl biex fil-ħajja tagħna nkunu qamħ. L-għażla f'idejna l-aħwa ta' ix-xitan se jagħmel parti tiegħu mal-mulej ħafna iżjed qawwi mix-xitan. Aħna kultant li l-mulej u x-xitan impoġġuhom fuq l-istess keffa. Le, ix-xitan huwa anġlu li rvilla kontra Alla fis-supervja tiegħu imma huwa ħlejqa ta' Alla, mhux Alla. Aw min jagħti ħajtu u ruħu lix-xitan, ara xibluha, ara xibluha. Għati ħajtek u ruħek lil min iridlek il-ġid, lill-Alla u lill-kelma tiegħu anke jekk toqrosna fil-laħam il-ħaj, tibqa' kelma ta' ġid, tibqa' qamħ. Anke jekk iċkejkna se tikber u ssir xitla u tagħti kenn lil ħafna. Bħalma il-kelma ta' min ħobbok tagħti kenn u faraġġ anke meta timmatura. Aħna u nsellmu llum lin-nannit tagħna f'għaqda mal-Papa, missier tagħna, nitolbu biex ikonna qalb kbira mimlija gratitudni għal ġenerazzjonijiet li ħadmu qabilna, imma wkoll ikonna is-sens li ngħaddu dak li rċivejna lill-uliedna u lill-ulied uliedna. Intom tafu bħalli li ħafna sħana, ħanajdilkom storja nieqaf biha ta' San Juan Bosco. Darba kien qed jara jinnota lil dan it-tifel bravu Domenico Savio u induna kemm kien tifel bil-għaqal u Domenico Savio xtaq miċ-ċokon ikun ħabib ta' Ġesu u xtaq ukoll jagħmel xi penitenza. U ta' tifel ċkejken hekk xi 10 snin mar għand Don Bosco qallu x'penitenza tgħidli biex nagħmel? Qallu Savio. Qallu x'tagħmel? Meta tkun il-kesħa issa portija bil-qalb u meta tkun isħana tajtx ħafna uff, tgħid uff bla ma trid ta' issa portija wkoll. Mela aħna meta nkunu għaddejjin fit-triq u jistek tħall ġo forn, niftakru f'Domenico Savio. Nieħdu paċenzja, m'hemmx fejn jżidu penitenzi oħra, qegħdin fil-klima madwarna. Jiena nemmen f'Alla wieħed li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla min Alla, daw min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem biseta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kolba mqazza. U tela s-sema u jgħid fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li hu reġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom mill-profeti. U fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti imdawlin mill-kelma ta' Alla jew nitolbu d-don tal-paċenzja quddiem il-kontrarju tal-ħajja. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal-Dusija tiegħu l-Papa għall-isfijiet tas-saċerdoti biex aħna nkunu
dawk li niżraw il-qamħ fil-Knisja u qatt is-sikrana. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll biex nifmu li l-mulej fil-ħina tiegħu sejħinna biex inkunu qamħ u jilluminana jfakkarna li rridu nagħtu kont ta' ħajjitna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li qegħdin ibatu minħabba l-klima. Qed niftakar anke f'pajjiżi fil-Mediterran fejn il-ħruq kbir bħalma hemm il-Greċja u anke Spanja u qed jitilfu ħafna min natura sabiħa li għandhom u anke djar. Nitolbu għal min fostna wkoll qiegħed ibati ħafna minn din il-klima estrema li għaddejjin minna biex il-mulej jagħtina spiritu ta' paċenzja u ta' solidarjetà. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal daw kollha li qegħdin jaħdmu biex ikonna provista tad-dawl kull imkien u f'waqta biex il-mulej jagħtihom kuraġġ, qawwa, den u għaqal. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għan-nanniet kollha biex int mulej tkun il-faraġġ tagħhom u lilna tatina den biex nifmu kemm huma prezzjużi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Nitolbu l-interċessjoni ta' San Kalċidonju għal pajjiżna anke għal Sqallija fejn tħeġġet id-devozzjoni leh u nitolbu ħibirek lil pajjiżna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej m'nidejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla int ġbart u temmejt is-sagrifiċċji kollha tal-patt il-qadim fis-sagrifiċċju wieħed u perfett tal-patt il-ġdid. Ilqa' dan is-sagrifiċċju li sejrin joffrulek il-qaddejja tiegħek u qazzu kif qaddis dak ta' Abel biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed waħda minna tkun tiswa s-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħenna lina fil-miżerji tagħna u oġbu jitwiret minn verġni. Miet fuq is-salib biex jeħlisna mill-mewt ta' dejjem u l-xox tal-ħajja biex jagħtina l-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, ma' tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema. Intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal.
Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Urrodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu kati l-inna u kol il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Kalċidonju u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom minn faħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna namlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-dejn. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li intrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħhom. miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf tal-lar, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Nitolbu. Iqaf bitjieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu il-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u tagħtih ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Naslu fit-tmiem din il-qoddisa tal-lum il-ħadd mill-Kappella tal-Madonna ta' Manresa fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana. Il-qoddisa tal-lum saret ukoll mill-Kurja hekk kif wara l-artal ta' din il-kappella insibu artal ieħor iddedikat lil San Kalċidonju. L-relikwi tiegħu jidhru wkoll minn ġol kappella. Dawn kienu nġibu Malta miċ-ċimiterju ta' Pretestato fl-Italja fl-1753. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta sabiex tkun tista' tkompli tagħmel il-missjoni tagħha mal-persuni fil-bżonn jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-illum inqattu magħna u nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.